Il-ħaddiema Maltin u Għawċin raw l-inqas żieda fil-pagi tagħhom fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. U dan meta l-prezzijiet tal-ikel u l-prodotti essenzjali qegħdin dejjem jiżdiedu. Bil-politika tal-Gvern Soċjalista li jżid il-popolazzjoni bla pjan qed wassal sabiex iċ-cheap labor jolli rasu u bil-middle class mhux qed ilaħqu aktar mal-għoli tal-ħajja minkejja li jaħdmu. Sostna dan il-Partit Nazzjonalista fi sqarrija maħruġa mill-kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-impjiegi u relazzjonijiet industrijali Karl Guder. L-istatistika tal-Eurostat li ġiet ippubblikata l-ħamis turi li f'Malta kellna l-inqas żieda fil-pagi u s-salarji fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. L-istatistika tikkonferma wkoll li l-pagi f'Malta huma inqas mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Din mhux l-ewwel darba li pajjiżna rreġistra tnaqqis fil-pagi u s-salarji. Fil-waqt il-ħaddiema Maltin u Għawċin qed jaraw il-paga tagħhom bil-kemm tiżdied, il-middle class qed jaffaċċjaw żidiet sostanzjali u kostanti fl-għoli tal-ħajja. Tant li l-istatistika Ewropea tikkonferma li l-familji esperjenzaw l-akbar żieda fl-għoli tal-ħajja mill-2017 il hawn. Bil-gvern jispiċċa daru mal-ħajt fuq din il-kwistjoni li qed tifni lil ħaddiema iż-żgħażagħ u l-anzjani. Dal-aħħar kien hemm żieda iktar mill-medja fil-prezzijiet tal-ikel. Il-Partit Nazzjonalista issa ilu jisħaq dwar il-bżonn ta' pjan fit-tul sabiex jiġu indirizzati id-diffikultajiet tal-familji, il-ħaddiema u l-anzjani li mhux qed ilaħħqu sal-aħħar tax-xahar bil-pensjoni tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiġġieled il-korruzzjoni li kull sena qed tiġi tiswa aktar minn 725 miljun euro li bihom kieku nistgħu ngħinu lil min mhux qed ilaħħaq mal-ispejjeż u l-għoli tal-ħajja. Għall-Gvern Soċjalista sostna l-Partit Nazzjonalista fi sqarrija l-unika soluzzjoni hija li jibqa' jkabbar il-popolazzjoni ta' pajjiżna, bil-konsegwenza li d-tbatijiet tal-ħaddiema u l-middle class se jibqgħu jiżdiedu biċ-cheap labor u l-pagi l-baxxi.